Il-familja, il-televiżjoni, l-impenji, il-medja soċjali u l-ħajja politika. Dawn huma uħud mit-temi li Sara Bajjada tkellmet dwarhom matul il-programm Crux li jixxandar l-erba' fit-8:30 fil-għaxija. Fl-arjem sar organizzat inizjattiva sabiex f'dan il-perjodu ta' festi niftakru f'dawk il-persuni li għaddej minn żmien ta' solitudni fejn mhux kulħadd jista' jkollu l-pjaċir u l-lussu li qatta l-ħin mal-qraba jew l-ħbieb. Jiena vera xtaqt illi meta kont għaddejja jiena minn dak iż-żmien, jiena xtaqt li jiena kont nara persuna li lum il-ġurnata qiegħda in a different space fejn ngħid ara hemm tama fl-affarijiet li għaddejja minnhom, there is light at the end of the tunnel. Li forsi dak iż-żmien, sfortunatament, anka social media wise pereżempju, kont dejjem nara l-affarijiet perfetti, kont nara l-familji perfetti. Għalha jien kont isni ngħid mela jien il-problema, this is a me problem li ħaddieħor għandu l-ħajja perfetta jew l-ħajja li jiena dejjem xtaqt u jiena ma jistax ikolli. Imbagħad bajtem tirrealizzaw ukoll illi mhux kull ma tara huwa minnu. Sara Bajjada tkellmet dwar bina sem u kif sawri ħajjitha fil-waqt li fetet qalba dwar il-perjodi sbieħ u dawk meqjusa bħala inqas sbieħ, partikolarment il-perjodu ta' żmien il-pandemija. Hija saħqet li matul dak il-perjodu minkejja li kienet tinsab kontra l-kurrent dejjem provat tara tazza nofsa mimlija u minn hemm bdiet l-avventura tagħha fuq il-medja soċjali. Saħqet kif permezz tal-pjattaformi tagħha jkun hemm diversi waqtiet fejn tieqaf u tipprova tajn lil kull min ikellima jew jagħmel kuntatt magħha. Sara Bajjada tkellmet dwar il-bidu tagħha fuq televiżjoni flimkien ma' Christian Mikallef fil-programm Replay. Tkellmet ukoll dwar l-eżerċizzju fiżiku u t-tessjir li huwa ferm għal-qalba tant illi pubblikat kodba tar-riċetti. Finalment iddiskutiet ukoll l-ewwel mitjum ta' Alex Borg bħala kap tal-Partit Nazzjonalista fejn saħqet kif dawn il-jiem laqgħuha ma' numru kbir ta' persuni li rat fajnejhom l-aċċ tama u l-bidla għal xi ħaġa aħjar.